Nselmilkom, jina Karl Xkembri nilqakom għal episodju ieħor ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta ma' l-awturi ta' żmienna. Illum għandna poddata speċjali u minflok mistieden wieħed għandna tliet awturi u kollha kemm aħna ninsabu fl-istess post. Ninsabu f'Zagreb fejn ġejna kollha mistiedna għal Festival tal-Letteraturi Żgħar. Festival li jiffoka fuq it-traduzzjoni ta' kitbiet letterarji li mhumiex aċċessibbli fil-Kroazja. Miegħi għandi lil Adrian Grima u nnifsu awtur ewlieni għalliem tal-Malti tal-letteratura Maltija fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. Nadja Mifsud, il-poeta laureat ta' din is-sena, tgħix Franza u ngħaqdet magħna hawnhekk Zagreb, u Lien Ellula, awtriċi, poetessa u għalliema tal-Malti fil-Junior College. Grazzi kollha li aċċettajtu. Adrian, nibdaw minnek, inti il-kuratur ta' dan il-festival fejn kellek tażel awturi kontemporanji Maltin li għalkemm uħut mhumiex magħna wkoll jinkludu fra Joele Gallia u Marat Schubert. X'inhu li jiddefinixxi il-letteratura kontemporanja Maltija? Rrid nispjega mill-ewwel li meta Buksa li għall-organizzazzjoni mhux governattiva li ħadet din l-inizjattiva li din is-sena il-festival tagħhom u l-ktieb li se joħorġu miegħu jiffukaw fuq Malta. Meta Buksa kellmuni u qalu li isma' Adrian tista' tindikanna min huma l-awturi li nistgħu niġbru f'din il-ħarsa ngħidu b'xi mod rappreżentattiva lill letteratura kontemporanja Maltija. Kien hemm ċerti kriterji vera ċari, rridu letteratura kontemporanja, allura awturi li huma ħajjin, u rridu wkoll oriġinarjament semmew li il-teatru, il-proza letterarja u l-poeżija. Eventwalment wara li battilhom lista li kienet abbozz insomma, eventwalment iddeċidew li jiffokaw fuq 5 poeti kontemporanji li rridu jkunu pubblikati imma mhux stabbiliti iżejjed b'xi mod, ġifieri mhux ilhom ħafna fix-xena, rridu jkunu mhux ippubblikati bil-Kroat, allura huma stess bħala Buksa eskludew pereżempju lil Manuel Mifsud u lil Clara Zoppardi minħabba din ir-raġuni li huma diġà tradotti, jidher li eskludew ukoll Antoine Cassar. Qed ngħidha din kollha għax meta tagħmel antoloġija dejjem ikun hemm kuntest speċifiku ħafna li fih tagħmilha dik l-antoloġija u dak il-kuntest importanti tispjegah, jiġifieri x'inhi l-idea dawn huma l-uniċi 5 poeti importanti Maltin kontemporanji li hemm ħafna oħrajn. Hemm stili oħrajn, hemm esperjenzi oħrajn, hemm użu differenti tal-lingwaġġ poetiku minn awturi oħrajn. Ma jeżistix il-kanonu, ma jeżistux dawk ix-xogħlijiet li tant huma importanti li l-oħrajn mhumiex importanti. Le, dejjem hemm kuntest. Għal min? F'liema kuntest? X'tip ta' xogħol se jirrappreżentaw? U allura pereżempju kien importanti għalija li ninkludi għalija personali bħala xi ħadd li intalab jagħmel din l-għażla lil Joele Gallia. Għax Joele għalkemm jikteb poeżija li forsi mhix l-iktar poeżija li nfittex jien personalment meta niġi biex naqra l-poeżija, jirrappreżenta fil interessanti ħafna li qabdet il-letteratura tagħna u li kellha diġà wkoll sa ċertu punt permezz ta' George Borch li kien influwenza lil Joe Gallia ħafna speċjalment fil-bidu tal-kitba tiegħu tal-karriera tiegħu. Kien importanti ħafna naħseb li dak il-fil jidher f'din l-għażla u kien hemm ħafna poeti oħrajn li bil-fors kellhom jibqgħu barra. Naħseb li rrid ngħid ukoll li bħalma għamlu pereżempju is-Slovenji meta ippubblikaw il-ġabra wara Settembru li kien ħasiebha Emanuel Mifsud. Dawn huma inizjattivi li juru li aħna bħala letteratura fl-aħħar inħossuna parti minn din id-dinja tal-poeżija tal-letteratura kontemporanja
Ewropea u sa ċertu punt anke dinjija, ġifieri l-preżenza tagħna naħseb li jista' tinħass. Ma sadattant insejt totalment il-mistoqsija. Mistoqsija kienet x'inhu li jiddefinixxi l-letteratura kontemporanja li Enitek tistabbilix il-parametri biex tażel dawn l-awturi. Ok, allura. Għattelna x'mhijiex. Fl-istess kien naħseb għalija allura kważi fil-verità kont qed iwieġbek, fis-sens li għalija kien iktar milli nipprova nsib xi essenza fil-poezija kontemporanja mela dan huwa l-fil komuni li kulħadd b'xi mod imismiegħu, iktar għalija kien importanti li jkun hemm rappreżentanza ta' fili differenti. Allura naħseb illi iktar milli nistgħu ngħidu illi l-poeżija kontemporanja b'xi mod għandha karatteristika waħda komuni, pereżempju l-postnazzjonaliżmu. Mela dawn huma kollha kittieba illi l-kwistjoni tan-nazzjoni jew tal-kemm sejħa identità nazzjonali jew il-kwistjoni tal-lingwa tinsab warahom għaddew minnha m'għadix importanti għalihom. Iktar milli nippruvaw nsibu xi tip ta' fil bħal dak u naturalment il-postnazzjonaliżmu ikollok issemmih. Naħseb li huwa waħda ma naħseb li hemm karatteristiċi oħrajn individwali li huma aktar importanti, forsi għadda ftit wisq żmien minn fuq daw ix-xogħlijiet biex nidentifikawhom. Fid-daħla tiegħi tkellem dwar il-ġisem, dwar relazzjoni illi ħafna minn dawn l-awturi għandhom ma' dak li qed jirrakkontaw permezz tal-ġisem tagħhom, letteralment il-ġisem. Jikteb ta' bl-Ingliż għax imbagħad ġiet tradotta l-Kroatu użajt ħafna l-kelma embodiment. Speċi allura l-esperjenza tad-dinja li qed jirrakkuntaw permezz tal-ġisem tagħhom. Hawnhekk għandna wkoll fl-istess kamra eżempji ta' letteratura impenjata, anki ambjentali, politika, li jen kitbet fuq Defni, għandek il-Manifest tas-Siġar, Nadia feminista, tikteb ħafna anka fuq il-ġisem imma b'mod anka impenjat. Din hija koinċidenza? Jew kienet għażla konxja tiegħek? Li nikteb fuq. L-lejdri jien qed ngħid bħala l-għażla jew hija koinċidenza li inklusien not wieħed magħhom li qed nitbu fuq temi soċjali. Naħseb li huma kollha awturi li bil-modi differenti tagħhom u hawnhekk forsi Ġoele għalhekk semmejt il-Ġoele, Ġoele qisu ftit differenti mill-erba' l-oħra, inti, Nadja, Lian u Murad, kollha tikbu dwar dak li qed jiġri madwarna u tikbu fuq u b'mod passjonali, b'mod intelligenti, b'mod politikament informat u impenjat. U imma fuq kollox b'mod poetikament għalija interessanti ħafna l-mod kif tużaw il-lingwa fl-aħħar mill-aħħar. X'il-poeti x'inhuma? L-poeti huma politiċi jew attivisti, le, poeti huma x'jagħmlu bil-lingwa. Imma naħseb illi il-kittiba kontemporani, manki il-moderni kienu hekk, le il-ġenerazzjoni ta' snin 60, għalihom importanti li jiktbu dwar dak li qed jiġri madwarhom. Naħseb li għażilhom huwa l-mod kif jużaw il-lingwa. U jużaw il-lingwa b'mod li jinħass naħseb b'xi mod mhux bil-fors Malti. Allora fil-waqt il-modernisti il-lingwa tagħhom hija naħseb jiena għada influenzata ħafna bil-fors mir-romantiċiżmu, minn ċerti termini, minn ċertu vokabularju, minn immaġinarju romantiku, per esempio il-diskors dwar il-nazzjoni jew dwar il-kattoliċiżmu. Fil-kontemporani da ma jinħass, ġifieri tista' taqbad poeżija ta' Nadja, tmur taqra l-Indja u ma tantx għandek bżonn kuntest. Ma tantx għandek bżonn tagħmel kontestualizzazzjoni Maltija. Għax din il-poeżija tinstema isa poeżija li setta tinkitbet minn persona fl-Indja jew persona fl-Ingilterra jew persona fl-Ispanja u l-istess li jen u l-istess il-poeżiji tiegħek. Naturalment għandhom
għandu ħafna drabi qed jitkellmu fuq realtajiet ta' Malta. Imma mhumiex biss realtajiet ta' Malta. Diffiċli ġuri mhux sempliċi biex tipprova ssib fili komuni daqshekk ovvji. Però din il-break biex ngħidu hekk minn isom l-istituzzjonijiet li jiffurmaw in-nazzjon Malti hija naħseb tema importanti għal kittiba il-ġodda biex ngħidu hekk. Naħseb hemm dan l-element ta' post-nazzjonaliżmu, possibilment ta' kosmopolitiżmu, ċertament ta' feminizmu, ta' kuxjenza dwar il-fatt li d-dinja mhix magħmula biss mill-irġiel kattoliċi, eterosessuali, bojot. Naħseb li dawn huma fili li jinħassu sew f'din il-poeżija ġdida. U anki naħseb l-intertestualità, naħseb l-askript fuq għadin. Le, semmejta fid-daħla, speċi din il-diskussjoni, dan il-dialogu ma' awturi oħrajn. Ma' xogħlijiet ta' awturi, ma' films, ma' xogħlijiet tal-arti, ma' produzzjonijiet jew prodotti artistiċi mhux Maltin. Again, il-modernisti kienu jagħmluha, anki il-romantiċi kienu jagħmluha, Anton Bettigic li referi għal Chopin, jew insomma, hemm ħafna eżempji. Però naħseb illi l-awturi kontemporani, speċjalment wara r-rivoluzzjoni tal-internet, ir-rivoluzzjoni digitali, iħossuhom ħafna iżjed parti minn komunità internazzjonali, mhux se ngħid mondjali għax id-dinja privileġġjata ta' dawk li għandhom aċċess għall-internet hija ċkejkna fl-aħħar mill-aħħar. Liam, xi tfisser għalik li tkun tradotta? Inti jidher li ħajkollok tibda waqt jireġ l-Italja li tajb tgħidilna fuqu, però diġà inti inqlibt għal diversi lingwi. Xi tfisser għalik dik? Naturalment hija xi ħaġa speċjali f'da sens u iktar milli anki l-prodott finali għalija importanti ħafna l-proċess illi waqt li qed niġi tradotta qed nitgħallem iktar anki fuq innifsi u fuq kif nikteb jew kif nista' anki nikteb differenti. Li jinkwetani kultant mill-lat kważi politiku tal-ħaġa ħanejtek. Illi per eżempju gramma ġi tradotta għall-arbi sewwa u grata ħafna u kontenta ħafna li ġrat. Imma naħseb irridu nżommu ftit saqajna mal-art ukoll. U nifmu illi speċjalment fid-dinja arbija per eżempju dak tip wieħed minn 20,000 ta' kodba. Iġifieri fil-waqt li għal Malta naturalment huwa importanti ħafna u apparti mill-passi li jmiss għall-letteratura tagħna li niġu tradotti li noħorġu hemm barra kif qal Adrian għax aħna parti minn din id-dinamika internazzjonali. Fl-istess waqt naħseb illi tajjeb illi anki strateġikament nifqu nirriflettu x'inhu l-impatt illi qed ħalli potenzjalment din il-letteratura u dan l-investiment hemm barra. Għalija affaxxinanti imma kif qed ngħid il-proċess innifsu bħalissa qed naħdem ma' Virginia Monteforte li qed titraduċi l-poeżija Taljan u qed jirrevedihom ukoll Valerio Cruciani u huwa kważi għalija kull poeżija b'lingwa differenti issir poeżija oħra u lanqas tibqa' tiegħi kompletament. U l-proċess ġalek tirrevedi l-oriġinal? Ġili ġalek taħseb li dwar l-oriġinal li ktibt instess? Ħanejdlek x'jiġri li fil-verità li jiġri huwa fil-qari. Għalija il-performance hija xi ħaġa differenti kompletament. U li jiġri li ħafna drabi huwa li meta qed naqra xogħol ġili ndaħħal kliem, ġili naqqas kliem, ġili dik nagħmilha. Għaliex
kull performance hija għalija, għandha ħajja għalija nħoss, u anki skont l-udjenza xittik dak il-ħin, ġifieri dik nagħmilha ġeneralment fil-proċess. Probabbilment ukoll xi drabi għax inkun informata b'dak li smajt mingħand tradutturi jew arrejja ta' x'jaħdem u ma jaħdemx f'dak is-sens. Nista' ngħid xi ħaġa fuq pereżempju qabel ma poeżija tidher ġo ktieb jew ġo antoloġija, jiena ħafna drabi nipprova naqra x'imkien jew ġo xi open mic. Għaliex minkejja inti tkun min jaf kemm il-darba qrajta waħdek, anki taqra tajja tid-dar waħdek, ħafna drabi hija quddiem udjenza illi tirrealizza li hawnhekk hawn xi ħaġa ħażina fir-ritmu. Dil-kelma forsi minflok hekk nista' ndaħħalek u jiena bħalli jien kemm il-darba ġrali illi waqt li qed naqra quddiem udjenza dak il-ħin f'stemp ta' sekonda niddeċidi dil-kelma aħjar. Mbagħad ħafna drabi wara li nkun rajta pereżempju darbtejn quddiem udjenzi differenti, hemmhekk imbagħad ngħid hawnhekk issa għandi l-verżjoni finali. U din il-verżjoni tista' tmur lura, tista' tmur ġo ktieb jew tista' tidher x'imkien. Però traduzzjoni li kultant anki meta għandek pereżempju tradutturi u traduttriċi li jara sens li inti ma tkunx rajt fil-kelma, jew jara eki pereżempju f'test wieħed u li inti tgħid iġġielek qed irrifletti dwar għalfejn jiena din ma rajtix, pereżempju, jew interessanti ħafna. Li u din mistoqsija lina kollha, semmiet l-impatt li naħseb huwa daqsxejn the elephant in the room fejn jidħlu traduzzjonijiet, tant investiment, intom stess kollha kemm intom titraduċu wkoll. X'inhu taħseb li naf li hija kważi domanda impossibbli kif ħadd timmeġerja dan l-impatt. Imma x'nistgħu ngħidu fuq l-impatt li qed ħalli l-letteratura Malta. Ġifieri jekk neħdu pass lura, Malta x'qed tesporta. Jien kull min inkellem barra u ngħix barra minn Malta, l-ewwel kelma li tiġi f'moħħhom hija defni. Ġifieri Malta esportat l-assassinju ta' ġurnalista. Aħna mill-letteratura li qed nippruvaw inwaslu u għandna ħbieb hawnhekk il-Kroazja u għandna x'imkien ieħor fejn qegħdin jitraduċu x-xogħlijiet tagħna. X'inhu l-impatt li qed inħallu? Mistoqsija diffiċli għax kif qalet li għan, id-dinja tal-letteratura hija żgħira u kbira fl-istess ħin u qed nikkompetu għall-attenzjoni ma' organizzazzjonijiet kbar, ma' organizzazzjonijiet kbar li għandhom forzi ta' marketing li aħna m'għandniex. Ovvjament hemm l-economies of scale, fisses. Però naħseb il-fatt biss li aħna qegħdin hawn Zagreb li l-Kroati ddeċidew buksa ddeċidew li joħorġu ktieb li għamlu festival fuq letteratura kontemporanja Maltija. Juri li l-impatt qed inħalluh speċi l-investiment li sar minn inizjament fuq medda ta' 25 sena, il-kuntatti li saru, l-investiment li sar mill-Kunsill tal-Arti f'Malta, mill-Kunsill tal-Ktieb, naturalment b'ħafna fondi, minn tista' tara riżultat fuq medda qasira ta' żmien, u ma jfessirx li se jkollna s-Salman Rushdie tagħna. Imma il-fatt biss, pereżempju, li hemm awturi kbar li rebħu l-Premju Nobel, li rebħu l-Premju Pulitzer, li ħadu sem pereżempju fil-festivals ta' inizjament, il-Malta Mediterranean Literature Festival, li kellek awturi kbar li ġew għall-Festival tal-Ktieb. Naħseb aħna fl-aħħar, biex nuża espressjoni Ingliża, tħanna fil-konverzazzjoni internazzjonali, qabel askonna fiha dik il-konverzazzjoni. U għandna preżenza, letteralment preżenza, fatt ta' festivals issa u inizjattivi kbar barra minn Malta, l-Kunsill tal-Ktieb imur kull sena jmur il-London Book Fair, eccetera. Imma il-riżultati mhux se narawhom malajr. U jiddependi x'tip ta' riżultati trid. Jekk trid illi ngħidi tal-unjaf, jekk trid illi l-impatt ikun illi tmur ma nafx Londra u twaqqaf ixħat fit-triq u tajtu semmi li 4 kitiba Maltin. Le, mhux se jkollok dak l-impatt. Imma jekk trid il-kitiba Maltin jiktbu aħjar għax għandhom anki issa
din l-esperjenza barra minn Malta. Jafu li jridu jiktbu anke l-udjenzi fi Franza, fil-Ġermanja, fl-Awstrija, fil-Kroatja. Jien naħseb l-impatt fuqna huwa pożittiv ħafna. Il-kelma li ġiet nifmoħħi intu żgħid konverzazzjoni dejna naħseb fil-kelma dialogu, ġifieri naħseb fil-qalba ta' kollox hemm dan id-dialogu anke bejnietna li qegħdin hawnhekk, jiġu l-esperjenzi tagħkom it-tnejn li ma tgħixux mod permanenti f'Malta jinfurmaw l-esperjenza tiegħi u nista' niddakkar minnhom. Aħseb wara sa ċertu punt minn tant poeti li għandna privileġġ kbir naħseb li niltaqgħu magħhom, jiġifieri għalija dejjem eċitament kbir illi ikollna tant poeti importanti ħanejdulhom hekk. Nista' nsemmi lil Khaled Khalifa. Assolutament. Jumejlu ħallina dal-kittib kbir Khaled Khalifa li għamel xarej Malta li sirna nafuh permezz ta' Claire, Azzopardi u Albert, ġi Malta, kiteb ir-romanzi, ħadem fuq wieħed mir-romanzi tiegħu waqt li kien Malta, għamel intervista organizzata minn Inizjamed. Aħna għandna dat tip ta' kontatti llum il-ġurnata u dawn il-kittiba qed jinfluwenzaw lilna. U awtomatikament inti naħseb inevitabbilment tħabbat ix-xogħol tiegħek ma' xogħlijiet ta' dawn in-nies, mhux ċajta. Iżda qed tara Matador li ħadkun fl-istess arena miegħu f'5 minuti issa jkollok ix-show tiegħek trid tagħti l-istess performance speċi. Qed naqraw ix-xogħlijiet tagħhom daw il-ħin kollu. Imma fl-istess jien qed ngħidu nixtieq nikteb bħalu da, nixtieq nkun tajjeb daqs dan, ix-xogħol tiegħi jkun tajjeb daqs ta' dan l-awtur pereżempju. Ġifieri lil mit-traduzzjoni għandna wkoll dawn l-inkontri personali li jagħmlu differenza assoluta. U ta' min insemmulu Khaled Khalifa telfa kbira. Telfa kbira, ironikament Khaled Khalifa naħseb nistgħu ngħidu b'ċerta konfidenza li iktar magħruf barra mis-Sirja milli fis-Sirja. Għaliex fis-Sirja stess għandu kellu l-kotba tiegħu ċensurati. Għandi ħbib Sirjani li saru jafu biħissa li miet. Ġifieri kellmuni f'dil ġimgħa u kienu qed jgħiduli jew kellha jafuh minn qabel meta kien jagħmel serje tat-televiżjoni, imma ma jafuhx bħala awtur. Nadja, inti involuta f'ħafna festivals letterarji tgħix Franza. X'inhi l-esperjenza tiegħek ta' kif il-letteratura Maltija, x'inhi l-perċezzjoni tal-letteratura Maltija man-nies li tagħmilha magħhom? Jiena biex ngħidlek il-verità naħseb l-iktar ħaġa li dejjem timpressjonani meta nkun festival u naħseb f'kull festival li mort kemm fl-Ewropa u anki lil mill-Ewropa li ma nindunawx din xi ħaġa li kważi tinkazzani meta mmur Malta pereżempju nisma' kif il-Malti qed jiġi użat ħażin minn nies fil-ħajja ta' kuljum jew kemm qed jiġi anke kultant kif tgħid id-disprezz li hemm lejn għax il-Malti hija lingwa żgħira għax il-Malti ma tikx il-lok li tesprimi ruħek b'ċertu dettall. Mentri kull fejn imur in-Nikaragwa, l-Indja, l-Honduras, ħafna postijiet hija l-lingwa ħafna drabi li tiġbed ħafna lill-udjenza li jkun hemm. U meta jkun hemm festivals fejn ikollhom ċertu tradizzjoni ngħidilhom jiena ta' li spiss jistiednu awturi Maltin, kemm il-darba smajta li l-Odef u Set pereżempju kienu jgħiduna aħna dejjem niġu nisimgħu lill-awturi Maltin għax il-poeżiji tagħhom tajbin u għax il-lingwa hija waħda affaxxinanti. Illi ħafna nies anke nies fl-Ewropa kultant meta jisimgħu il-lingwa Maltija aqas jafu jaqbdu jikklassifikawha. U ninsew kemm sabiħa il-lingwa tagħna, ġifieri naħseb l-impatt ukoll sabiħ li aħna meta mmorru barra minn pajjiżna u qed naqraw bil-lingwa tagħna qed nuru wkoll li hemm din il-mużika għax il-lingwa Maltija għandha l-mużika tagħha. Ovvjament mbagħad minn hemmhekk tista' tiftaħ, imma ħafna drabi dik huwa il-lingwa sservi bħala pont bejn jiġu n-nies wara l-qari u jkellmuk kull ħafna drabi l-ewwel mistoqsija tkun fuq il-lingwa. Inti ovvjament tkun tixtieq li jkellmuk ukoll fuq il-poeżiji tiegħek u l-emozzjoni. Imma l-inqas tiftaħ il-bieb, tiftaħ bieb minn hemmhekk. U minn hemmhekk imbagħad tista' anke titkellem ftit iktar dwar il-pajjiż, x'inhu għaddej, x'mhux għaddej, tradizzjoni tagħna fejn tidħol letteratura. L-ironija li ħafna Maltin jaħsbu li l-Malti huwa xkiel
għal-kuntatt tagħna ma' l-esperjenza tagħna jasat bil-maqlub. Immanuel Mifsud dejjem jgħidli istragultant ninħara, nkun qed naqra poeżija u n-nies l-ewwel mistoqsija tagħhom hija fuq il-lingwa aktar minn u jien ukoll għandi dik l-esperjenza, kollha kemm aħna ngħaddu minnha. Jiġifieri bil-maqlub il-lingwa ma tiegħek mhijiex ixkiel imma l-opportunità li għandna. Eżatt. Biex ma ngħidu xejn meta kont festival f'Tunes u t-Tunezini kienu tant ixxokkjati. Poeta Tunezin għalli isni qbart lil ħijjar qed mal-mara tiegħek. Xi ħaġa mhux sew imma familjari. Nadja, tkun biex għax ma nistax ninsi, għax għaldik ma taqalili. Sabiħa wis-istra. Nadja, inti daqt tkun pubblikata l-Indja wkoll sewwa. Iva, ma fi traduzzjoni il-poeżiji li ġew maqlubin għal-Maljalam li huwa lingwa indjana fin-naħat isfel tal-Indja tal-Kerala, imma d-darba ħajkunu tradotti minn Miriam Kalleja l-Ingliż. Ġifiru dak huwa wkoll proċess interessanti kif qed tgħid li jien meta nkunu qegħdin nitkellmu ma' Miriam fuq liema terminu l-aħjar f'dal każ, f'din il-poeżija, eċċetera. Jiena qed inħossni fil-kitbiet l-iktar riċenti tiegħi kważi qed nisfida it-traduzzjoni fis-sens li xi kultant tant qed imur iktar għal ħsejjes il nibda ngħid imma din il-poeżija jekk meta ħad tiġi tradotta mhux ħadd tagħmel sens. Intraduċibbli. Qed inħoss issa jiena bħala tradutriċi jiena nnifsi nibda ninduna jien nikteb li isma' din meta ħad tiġi maqluba ħafna mill-gost ngħidlu jiena sensorjali tagħha tal-poeżija ħajintilef fit-traduzzjoni. Ma dik tikkundizzjonalek il-kitba mbagħad tiegħek? Le għaliex qed nieħu pjaċir nesperimenta b'dal mod, qed nieħu pjaċir nesperimenta fejn jidħlu ħsejjes u hekk. Ovvjament imbagħad ma tkunx trid tidħol tibqa' mwaħħla f'ċertu stil. Naħseb dik l-ikbar sfida meta tkun ilek li qed tikteb. Fil-bidu naħseb l-ikbar sfida hija li ssib il-vuċi tiegħek, il-leħen tiegħek. U mbagħad wara ftit żmien is-sfida li jmiss hija li toħroġ minn dik il-comfort zone jekk trid. Naħseb sfida li fejn maħniex qed nitraduċu biżżejjed hija l-proża, le? Romanzi, dikka poeżija qed tiġi tradotta ħafna iktar milli xogħlijiet iktar impenjattivi f'termini ta' tul u ta' commitment li tieħu. Hemm xi żblokk hemm xi soluzzjoni biex ikollna iżjed din l-esportazzjoni jew rridu niddependu mill-ġenerożità. Saru traduzzjoni, ġifieri ovvjament hemm wieħed mill-iktar każijiet importanti reċenti huwa Castello tradott tat-Taljan minn Virginia Monteforte u ppubblikat minn dar ta' pubblikazzjonijiet importanti ħafna fin-naħa t'isfel tal-Italja, Mesoġea minn Messina li għandhom distribuzzjoni nazzjonali. Għax dik kwistjoni oħra kbira ħafna. L-importanti mhux tant il-kwalità ta' traduzzjoni, dawk ovvjament importanti il-kwalità ta' traduzzjoni minn qed jagħmilha, eċetera, produzzjoni ta' ktib, id-distribuzzjoni. Mesoġea dar tal-pubblikazzjonijiet relattivament żgħira, indipendenti, naħat isfel tal-Italja, ma' b'distribuzzjoni nazzjonali. Il-verità Karl naħseb li ma tantx nipproduċu proża fil-verità. Ġifieri minħabba il-bira konna nitkellmu fuq għaljan, minħabba l-fatt li aħna jew dal-għodu fil-fatt, il-fatt li aħna bħala awturi kollha għandna xogħol full-time tagħna. Il-proża fit-tul titlob ħafna ħin u aħna m'għandniex kitba full-time li jgħixu mill-kitba. Ġifieri forsi il-problema mhix tant it-traduzzjoni imma il-ħin biex nikdbu xogħlijiet oriġinali fit-tul bil-Malti. F'dan is-sens il-poeżija għandha vantaġġ naħseb le, ċoja minħabba t-tul tagħha se toħroġ ġabra bħal ma se toħroġ issa hawnhekk f'Zagreb pereżempju, ġifieri romanz mhux ħad toħroġ romanzi f'antoloġija waħda x'irrid ngħid, ġifieri toħroġ forsi siltiet. Ma il-poeżija nara li għandha dak il-vantaġġ. Hemm ukoll il-vantaġġ tal-poeżija li jeżistu ħafna iktar festivals tal-poeżija milli festivals tal-proża u ħafna mit-traduzzjonijiet tagħna jibdew minn hemmhekk fil-verità. Meta inti tiġi mistieden jew mistiedna festival
u jitolbuk 15 il-test jew inkella 30 test u ħafna drabi mbagħad minn hemmhekk jiżviluppa fi proġett ta' pubblikazzjoni. Ġifieri hemm ħafna naħseb elementi. Dan mit ieħor fil-fatt, mela għandna l-mit tal-Malti bħala xkiel, assolutament huwa żgħat bil-maqlub internazzjonalment. U l-mit ieħor huwa l-poeżija. Veru l-poeżija tinbih inqas minn-romanzi, naturalment, u l-novelli wkoll inqas minn-romanzi, mit ieħor dak, il-romanzi jinbiegħu ferm iżjed. Imma l-mit liħor huwa il-poezija speċi biex tagħmel biha. Ironikament, jekk se tmur barra, ħafna drabi tmur bil-poezija. Għax il-poezija iktar faċilment. Eżattament, għax il-poezija hija att performattiv, il-poezija tista' telaħħa fuq il-palk. Issa postcard. Eżattament. Ħadd postcard. Għandek kartolina tista' isa kanzonetta ta' 3 minuti speċi. Iktar mill-opra taf kif, allura il-galassja tal-letteratura u tal-avvenimenti internazzjonali hija aktar komplessa milli kultant naħsbuha. Imma iva hemm bżonn ta' iżjed traduzzjonijiet ta' romanzi Malti, m'hemmx dubju. Pereżempju romanz bħal Samuraj ta' Franz Ambut. U hemm romanzi oħrajn li għadhom qatt ma ġew tradotti, jiġifieri hemm ħafna xogħol li jrid isir. U l-ġodda. Ġifieri qed naraw anke fost il-finalisti tal-Premju Letterarju tal-is-sena hemm uħud Marta, Sajf, naħseb għandhom jiġu tradotti ma kemm jista' jkun da biex nuru x'inhu l-ġdid li ħireġ minn Malta. Nadja, mistoqsija speċifika għalik, inti poeta lawreat. Xi tfisser? Kif tiġbor il-responsabilità li natatlek u x'inhu mistenni minnek u x'ħadd minnha di x'qed Fimni, le, sejn għattik li ngħid il-verità ma tantx inħobbhom daqstant. Pereżempju li din tal-poeta lawreat veru tiftaħlek ċertu bibien għax ovvjament meta jien naf għandek istituzzjoni x'imkien jew inkella xi tip ta' assoċjazzjoni, organizmu whatever barra minn Malta li qed iħares lejn il-letteratura Malta, ovvjament tgħinik f'dak il-lat. Imma naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar poeta lawreat huwa tip ta' rikonoxximent u grata ħafna għalija, imma fl-aħħar mill-aħħar l-iktar l-essenza tibqa' l-kidba. Intix poeta lawreat jew le, l-essenza hija l-kidba. Fimti hija l-fatt li kif konna qed ngħidu qabel speċ ta' li inti dejjem u l-kidba hija proċess twil li fuq żmien. Ġifieri li tkun poeta lawreat, all right, mija l-ebda mod destinazzjoni, assolutament. Anzi, jina iktar qed noħodha bħala punt ta' tluq. Illi ovvjament kif qed ngħidu iktar faċli li jsiru jafu bik pereżempju jew li tiġi mistiedna ġo festival għax għandek dak it-titlu, fimt? Imma dik pjattaforma. Imma hija xi ħaġa ġdida ħafna għalhekk ukoll forsi nistgħu nispjegaw aħjar. Le, differenza bejn li tkun poeta lawreat Malta u poeta lawreat f'pajjiżi oħra. F'pajjiżi oħra ħafna drabi inti jkollok tkun ikkommissjonata pereżempju mill-gvern jew minn entitajiet oħra li tikteb ċertu xogħlijiet dwar ċertu suġġetti. Malta assolutament ma m'għandekx dak ir-rwol. Jiġifieri inti iva bħala poeta lawreat għandek suppost 4 snin biex toħroġ xogħol ġdid, però inti kompletament indipendenti u autonoma f'dak li tikteb, jiġifieri ħadd ma ħajġi jgħidlek isma' trid tikteb dwar hekk jew isma' trid tikteb dwar hekk. Ġifieri minn dak il-lat huwa iktar tinsiex ukoll li meta il-poeta lawreat Malta il-kuntest huwa daqsxejn differenti għax jingħata lil dawk in-nies li jkunu rebħu l-Premju Nazzjonali tal-Poeżija darbtejn. Jiġifieri anke l-mod kif jingħata huwa speċifiku għal Malta. Ġifieri awtomatika jekk tirbħu darbtejn. Jekk inti tirbħu darbtejn, iva, awtomatikament kif qiegħda bħalissa s-sistema tieħu t-titlu ta' poeta lawreat. U għandek xi commitment speċifiċi, inta ma kienux speċifiċi dwar x'għandek tagħmel, imma hemm xi ħaġa li għandek tagħmel. Il-commitment speċifiku li għandek huwa li fi żmien 4 snin inti trid tippubblika xogħol ġdid. Però x'inhu dan ix-xogħol, dik hija l-għażla għandek il-libertà assoluta li tagħżel inti x'tippubblika jew le. U fuq li ma temi u ġifieri Inti Lejla ħad tkun qed taqra Iva. mill-xogħol tiegħek, taqra l-nasilta? Ija, mela le.
Mela jiena ħamur fuq poezija li hija waħda minn dawn ir-reversible poems li kont qed nesperimenta bihom ftit żmien ilu. Hija poezija li titkellem ħafna fuq il-ġisem, hija poezija intima li titkellem fuq relazzjoni intima u din hija l-poezija. Ħlif ħarstek qatt ħanini ma naf li ntlift imkien. Unħallu l-mlusa tmantnina nerġu nbillu xuftejna f'dan l-aħna issa wawn. Irridna ninġarru mill-ġdid, irridna qabel ma l-ħamba tibda titħanxel fit-toroq u s-sikta tinstelaħ, qabel ma d-dalma tixxaqqaq u l-ħolm jisfaluqhom, qabel ma tofroħ l-irtuba tan-nas. Qabel ma tofroħ l-irtuba tan-nas u l-ħolm jisfaluqhom, qabel ma d-dalma tixxaqqa u s-sikta tinstelaħ, qabel ma l-ħamba tibda titħanxel fit-toroq, irridna ninġarru mill-ġdid, irridna nerġu nbillu xuftejna f'dan l-aħna issa wawn u nħallu l-imlusa tmantnina qatt ħanini ma naf li ntlift imkien ħlif f'ħarstek. Qed insiba diffiċli nara bil-Malti għax ili kważi 3 xhur ma nitkellem bil-Malti. Mdalla tintaqmakom Zagreb nies. Waħna ma tantx ittuk ċans. Jitkellem veru. Mhux se ngħid imma minn minnkom jitkellem l-iktar. Din hija tista' tgħidilha poeżija fil-mera, le għax hija riflessa Sabiħa poeżija. interessantissima l-effett tagħha. Li għen intu kol ħatkun qed tara għada, kun qed naqraw flimkien fil-fatt jiena u inti. Tista' taqrana waħda mill-xogħlijiet tiegħek. Se naqra poeżija li hija parti mill-proġett Bjuda fil-fatt, kumpanjata bir-ritratti ta' Ġola Kassar u anke f'xi waqtiet hemm il-mużika ta' Kenneth Sakko. Se naqra l-privileġġ tal-abjad jew aħna li ma ġejniex bid-dajsa. Immaġinawna ġejjin mill-vojt, mhux mill-bot, mhux minn pajjiż qed jaqa' biċċiet f'ħoġorna, jitfarrak ma' kull ittra li toħroġ minn fomna, immaġinawna bojot, immaġinawna hawn, nirrepetu t-teoremi li tarfulna meta konna tfal. Immaġinawna kostellazzjoni stilel fidda u miġema waħda mexxin fit-triq ta' Sant'Anna imxekklin imqar mix-xejn, idejna f'idejn taħdejna qisna qatt ma konna nafu mod ieħor. Qisu d-demm li jiġri fina bħal soffokazzjoni tnixxi fil-pori. Immaġinawna baleni li ma sirniex nafu qar niskata baħar, arrestati bejn il-mewġa tross eżistenza ġdida u l-ħalfa tissa anjostiċi jekk trid fi kriżi li la taqbadna u lanqas tridna. Ma nafux ma jafux in-nies tal-art u lanqas xi jafu tqabadna mad-delużjoni jew il-preferenza l-affarijiet imdakrin mis-sodju jkanġi x'jiġri għada. Fir-rassa tal-jofroħ immaġinawna skomdi, aħna l-iskomdi fit-telqa tal-abjad jimla l-qala. Kif ebda port jew vapur jew ċikonja ċinja tarbija ma taf li wasalna, kif il-poeżija tirrima nofs gost, kif l-evakwazzjoni l-istess bħal l-avvent tal-ilmijiet għad insiru nafu. M'hemmx mod ieħor kif tgħidu li aħna dawk li ma ġejniex bid-dajsa, bil-vapur, biċ-ċatriet fil-qiegħ. L-ilmijiet ġejjin mill-bot biex isalvawna u l-ebda salvazzjoni miset ikkurana. Grazzi Nia, grazzi ħafna. Kemm huma sbieħ ir-ritmi u f'daw żewġ poeżiji sbieħ wisq. Meta għax int fil-bidu saqsejtni x'inhu l-karatteristiċi tal-letteratura ġdida, letteratura kontemporanja. Vera diffiċli għax tisma' lil Nadja u tisma' li Jan u tisma' voċijiet differenti, steri differenti, esperjenzi differenti, ma' ritmu u speċjalment naħseb il-relazzjoni bejn il-kelma u l-kelma ta' maġemba. Għalija dawk huma il-maġija, il-rassa tal-jofroħ, per eżempju. Ġveri tiktibha f'essej. ċirku aħmar kbir madwara xin tikteb ikkoreġi speċi, għamel sentenza. Ma fil-poezija, di mhux biss tista' ma interessanti, imma jien naħseb li l-ewwel ħaġa li nagħmlu hi li naħfnuha mill-ewwel din, naqbduha mill-ewwel. Għax ħolqot sens ġdid, xi ħaġa ġdida, le? Eżatt, kif tagħmel. Li naħseb li hija pjuttost unika fiha wkoll bħala lingwista, l-mod kif tkisser il-kelma, le?
u s-sintassi. Imma anke Kisser biex tibni mod ieħor fil-verità dik li qed tagħmel li jien inħossa jiena li speċi ta' qed tkisser dak li aħna tallimna b'mod vera konvenzjonali biex tibni mod ieħor. Ġifieri il-verb isir nom pereżempju, u Eżattament. n-nom isir verb. Eżatt. Imma anke inti tagħmilha Nadja, anke inti. Kolla nagħmlu għax għandna poet. Le, ma rrid ngħidha di waħda mill-karatteristiċi naħseb tal-letteratura kontemporanja li dak li għattajt inti li tkisser biex tibni mill-ġdid anki l-funzjonijiet tal-kelma. Le, skużani għax għattajtlek, Nadja. Le, il-ħin tal-inna, grazzi ħafna Adrian, Lien u Nadja, grazzi li naqattu miegħi għal din l-edizzjoni speċjali ta' Antenni Grazzi lilek, Sospettużi. Karl. Grazzi. Grazzi lil Klara Zoppardi li dejjem tgħinni bir-riċerka u grazzi lis-semmija li naqdu ta' kull ġimgħa. Jien nerġa' nkun magħkom bħal ġimgħa b'episodju ieħor. Sa dakinhar.